Waqt attività soċjali li saret fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fakkar kif ninsabu bis-sentejn il-bogħod mill-elezzjoni ġenerali li se tiddetermina liema partit se jkun qed imexxi lil pajjiżna għal 5 snin ta' wara. U kien f'dan l-isfonti li Bernard Gregg appella sabiex kull persuna turi l-appoġġ u taħdem blaqatija ħalli il-poplu jieħu r-ruħ permezz tal-bidla li tant hi meħtieġa. Meta indirizza lil dawk preżenti, Bernard Gregg spjega kif din il-bidla jibżonn juża meta naraw id-diffikultajiet li kull persuna tgħaddi minnhom minħabba nuqqasijiet kbar tal-Partit Laburista fil-Gvern. Fost dawn issemmew l-għoli tal-ħajja u l-kriżi tat-traffiku. Dan apparti l-korruzzjoni li indirettament affettwana sewwa kif rajna li esponenti Laburisti minflok investew fil-poplu ħadu flus għal butom, realtà li tikkonferma ħtieġa ta' bidla fil-Gvern. Ħafna minn dawk preżenti kellhom reazzjoni tajba l-proposta li ressaq Bernard Gregg fl-aħħar jiem, meta sqar li Gvern ġdid Nazzjonalista se jneħħi t-taxxa minn fuq l-ewwel 10,000 euro li ħaddiem jaqla mill-overtime u l-ewwel 10,000 euro mill-part-time li wkoll se jkunu eżenti mit-taxxa. Preżenti għal din l-attività soċjali kien hemm numru ta' kandidati tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Intant, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar fl-attività li se ssir narraħat li ġej fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fil-Meliħa, fejn appella biex kulħadd jattendi u jipparteċipa f'din il-laqgħa.